Il-ftehim ta' bejn ir-Royal College of Surgeons of Ireland u Malta ifisser li ċ-ċentru li se jinfetaħ se jkun l-ewwel kollaborazzjoni tal-kulleġġ fl-Ewropa. Spjega dan fil-programm Pjazza il-konsulent u ġinekologu Ray Galea fil-ġimgħa li tħabbar li dan il-kulleġġ bit-tradizzjoni ta' 200 sena se jiġi f'pajjiżna. Li ġibna permezz da dan l-agreement li għandna mal-RCSI huwa li dawn għall-ewwel darba ħajamlu ċentru fl-Ewropa tagħhom stess fejn nistgħu nagħmlu l-eżamijiet. Ġo Malta. Ġo Malta. Għandhom postijiet oħra bħall-Indja, għandhom postijiet bħall-Bahrejn, għandhom bħall-Malezja, imma ġewwa l-Ewropa dan huwa l-ewwel ċentru li ħajkun hawn. Il-kulleġġ se jibda bl-operat tiegħu ma' pajjiżna minn Jannar li ġej. Fi kliem Galea din hija opportunità biex it-tobba Maltin jitħajru jibqgħu jaħdmu minn pajjiżna filwaqt li tobba mill-Mediterran jistgħu jiġu Malta biex jagħmlu l-eżamijiet kif ukoll jagħmlu korsijiet ta' speċjalizzazzjoni li jdumu l-ġimgħat. L-RCSI ukoll magħhom ħanamlu ċertu korsijiet li ħajpreparaw lil dawn it-tobba li qegħdin jagħmlu l-ispeċjalizzazzjoni. U anke eventwalment nistgħu immorru għal dak li ngħidulu Italjani ngħidulu korso d'aġġornamento. Jiġifieri li inti tibqa' wara biex inti żżomm ruħek up to date għax wara kollox. Ir-Royal College of Surgeons of Ireland bekk ingħaqad ma' istituzzjonijiet edukattivi oħra bħal Harvard, Barts u La Sapienza li jażlu l-Malta f'dawn l-aħħar 3 snin u nofs.